L-istudju dwar kif wieħed m'għandux għalfejn jieħu kors sħiħ ta' antibiotiċi wassal għal reazzjoni mħalta mid-dinja medika fejn min kien sorpriż u min inqas. L-istudju sar mill-British Medical Journal, awtorità fil-qasam tal-mediċina. Dan ikkonkluda li m'hemm ebda evidenza li ssostni l-ordni tat-tobba li kors ta' antibiotiċi għandu jittieħed mill-bidu sal-aħħar inkella issir iktar ħsara. Però kif jispjega t-tabib Jan Kirkop, it-tobba kellhom raġuni għal prassi mħadma tul is-snin. Il-ħsieb kien illi meta wieħed iwaqqaf l-antibiotics kmieni wisq, jaf tkun ħallejt l-iktar mikrobi reżistenti fil-ġisem, ma tkunx qtilthom dawn jirreplikaw u mbagħad jerġgħu jikkawżaw infection dawn il-mikrobi li jkunu b'saħħithom ħafna x'ikunu reżistenti għall-antibiotiċi u tkun ħloqt reżistenza. Dan l-istudju wara li dan mhux neċessarjament il-każ. Naturalment la darba ma kienx hemm riċerka definittiva fuq is-suġġett, mhux darba u tnejn qamu dubi u għalhekk ma kienitx sorpriża li kien hemm min għażel li jagħmel dan is-suġġett it-tema tal-istudju tiegħu. Dejjem kelli suspett, to be honest. U ġieli nagħmlu pereżempju b'antibiotics topiċi bħalma jkunu taqtir tal-għajnej, creams, dak li jkun ngħidulu speċ ta' użaħ sa ma tara li qed timpruvja, once li qed timpruvja użaħ ġurnata tnejn oħra, over and above li jkun għaddielek u mbagħad twaqqaf. Jiġifieri ma tagħtux fixed course ta' 7 days jew 10 days qed tifhem. It-tablets mill-banda l-oħra iva is-soltu nagħtu fixed course. B'xi ftit kuntrast, Mariska Attard Pizzuto, riċerkatriċi fid-Dipartiment tal-Farmaċija fl-Università ta' Malta, esprimiet sorpriża għal konklużjonijiet tal-istudju. Mela, iva, nistgħu ngħidu li anke jiena kont sorpriża, però fid-dinja medika wieħed dejjem għandu jiftakar xi ħaġa illi l-konklużjonijiet illi jisiru u allura l-pariri li aħna nagħtu huma dejjem ibbażati fuq riċerka medika, riċerka estensiva ta' tul ta' żmien. U għal daqstant qabel ma nbidlu din il-prattika, qabel ma nbidlu x'aħna qegħdin ngħidu lill-pazjent, dan għandu jiġi konfermat biktar studji illi għandhom isiru. It-tabib Kirkop fakkar li l-użu tal-antibiotiċi huwa wieħed li qatt m'għandu jittieħed b'mod ħafif u jagħmel ħażin min jiddeċiedi li jamministra waħdu din it-tip ta' mediċina, anke jekk suppost ma jistax jagħmel dan għax l-ispiżjar għandu jitlob ir-riċetta tat-tabib. Ġieli nisimgħu ġifieri b'każijiet ta' pazjenti imutu b'infezzjonijiet, għalfejn imutu b'infezzjonijiet, għandna antibiotiċi ma jkunux qed jaħdmu. Dak il-mikrobi li jkunu qegħdin jikkawżaw l-infezzjoni jkunu qegħdin jiġġieldu l-antibiotiku u ma jkunx qed jaħdem kontrihom. U quddiem ir-rapporti fil-medja dwar dan l-aħħar studju u l-interpretazzjonijiet li mistennija jkun hemm fi żmien li ġej, Attard Pizzuto wkoll tagħmel appell simili. U għal daqstant allura nirrepeti illi bħalissa il-parir illi wieħed għandu jsegwi huwa biex isegwu l-istruzzjonijiet illi t-tabib tagħhom u l-ispiżjar tagħhom jagħtihom. Għaliex dak huwa parir individwali għal dak il-pazjent partikolari għal dik l-infezzjoni li bħalissa qed nippreżentaw biha quddiem it-tabib.